Salm numru 5. Talba għal għajnuna kontra l-ħażen. Mulej, għati widen għal klimi, għati każ tat-tnejjiet tiegħi. Isma' l-ajjat tat-talb tiegħi, Sultan tiegħi u Alla tiegħi, għax lilek jiena nitlob. Mulej, filgħodu int tisma' leħni, filgħodu nressaqlek talbi u nistenna. Għax int m'intix Alla li tħobb il-ħażen. Il-ħażin ma jsibx postu għandek. Ma jiqfux il-gburin quddiem għajnejk. Int tobgħod kull min jagħmel id-deni. Int teqret min jitkellem bil-gideb. Nies qattila u qarrieqa jistmellhom il-mulej. Imma jien għat-tieba kbira tiegħek nista' nidħol ġewwa darek. Ninxteħed quddiem is-santwarju mqaddes tiegħek, mimli bil-biża' tiegħek. Mexxini mulej fis-sewwa tiegħek minħabba l-edewwa tiegħi, wittili t-triq tiegħek quddiemi. Is-sewwa mhuwiex fuq fommhom, qalbhom bil-ħażen mimlija, ħalqhom bħal qabar miftuħ, imelsu biss bil-sienhom. Ħajjieħdu Alla il-ħlas li ħaqhom, ħajjaqgħu bit-tnassis tagħhom. Warrabhom għal ħafna ħtijiet tagħhom għax kontrik ħaduha. Ħajjifirħu dawk li jafdaw fik u jitennew għal dejjem. Ħarishom u bik jitennew dawk li jħobbu l-ismek. Għax int dbirek il-ġust, mulej, int tħadnu bħal tarka bitjubitek.